U lidna jissalbu biex jixtru appartament u tispiċċa tintradam aħjar tirranġaw is-sitwazzjoni flok twaħlu f'dak u ieħor. Kienet din ir-reazzjoni għal kummenti li għamel id-deputat laburista Edward Zammit Lewis wara it-traċedja ta' Paċeville e kif ħareġ attakka lill-Kamra tal-Periti b'diversi domandi retoriċi u stqarrijiet malafamanti. It-tnejn il-backbencher tal-Labor għażel illi qabel imur fil-Parlament iħarbex 9 sentenzi fuq Facebook jattakka lill-Kamra tal-Periti illi sissa wrid kooperazzjoni sħiħa mal-awtoritajiet konċernati brabta mal-inċident tat-tiġrif tal-binja fil-qalba ta' Paċeville, tiġrif li potenzjalment seta' kellu konsegwenzi traġiċi. Zammit Lewis taqsal fejn il-Kamra tal-Periti insistiet illi ma sarx skavar fejn waqgħet il-binja u ddeskriva din l-istqarrija bħala waħda bla sens. Zammit Lewis insista li kulħadd irid jiġbed ħabel wieħed wara it-traċedja ta' Paċeville. Il-Kamra tal-Ġeoloġi ddeskriviet din is-sitwazzjoni bħala diżastru nazzjonali dan fil-waqt li l-Kamra tal-Kummerċ sostniet li s-sistema mhux taħdem u l-falliment fil-proċess tas-settur tal-kostruzzjoni qed ipoġġi l-ħajja tan-nies u r-reputazzjoni ta' Malta f'riskju kbir. Taħt il-post ta' Zammit Lewis bosta fakruh kif dan il-gvern irid jerfa' r-responsabilità għal dan it-tiġrif u mhux iwaħħal f'dak u ieħor, dan apparti li kien hemm ukoll bosta kummenti li fakru kif kien propju perit li salva l-fuq minn 30 ħajja. Fil-kumment in-nies insistew ma' Zammit Lewis li l-poplu mhux dejquh imma xebbawh fih wejġek u ma tistax toqgħod bi kwietek, tinsewx li mhux kulħadd jgħix fil-vilil secluded, is-sandu ngħidu li mdejjaq il-bniedem wara li rrovu ngħidu kulmaw, rittuh pajjiż x'ma jkunx hawn ansjetà u depression kull fejn tħares konkos u briks. Xi ħadd kiteb illi meta tkun f'darek fil-Kwiet kapaċi jikrolla l-bini u tispiċċa bla saqaf fuq rasek, dan fil-waqt li partitarju laburista ieħor kitiblu paroli biss fatti xejn.